Inselmulkom u nilqawkom għal programmi ħor xirajt dan l-aħħar li sejlaqana mal-professur Joe Frigieri. Profs Frigieri huwa professur tal-filosofija fl-Università ta' Malta. Huwa kiteb u pubblika diversi ġabrit ta' poeżija, drammi u stejjer ostra. Huwa l-awtur ta' l-ewwel storja tal-filosofija bil-Malti fi 3 volumi, In-Nisġa tal-ħsieb. L-aħħar ġabra ta' novelli tiegħu jisimha Nisma'hom jgħidu u ġiet ippubblikata is-sena li għaddiet. Allura, Profs Frigieri, x'qrajt dan l-aħħar? L-aħħar rajt dal-ktieb li għandi vidija bħalissa jismu What Good Are the Arts ta' John Carey. John Carey għamil żmien twil kritiku letterarju, kritiku tal-kodba fis-Sunday Times ta' Londra, ma ħadem ukoll għamil żmien soldat, ħadem f'bar, kien rabbi n-naħal, kien kritiku televiżiv, għamel ħafna xorti f'ħajtu, u naturalment kien ukoll professur tal-letteratura Oxford. Il-ktieb huwa maqsum f'żewġ partijiet. Ma rridx nisa ngħidlek li John Carey kien ukoll għal diversi snin, għal bosta snin, External Examiner fid-Dipartiment tal-Ingliż tal-Università ta' Malta. Il-ktieb huwa maqsum f'żewġ partijiet. Fl-ewwel parti, John Carey prova jagħti risposta għal dit tweġiba antika fl-istorja tal-filosofija, fl-istorja tal-estetika, x'inhi l-arti. Taf li hemm ħafna teoriji l-arti bħala rappreżentazzjoni u imitazzjoni tmur lura lejn il-Griegi tal-qedem, l-arti bħala espressjoni, speċjalment fejn tidħol il-mużika, l-arti bħala forma, l-arti bħala dak li tiddeċidi l-istituzzjoni. John Carey jagħti definizzjoni differenti, radikali u soġġettiva ħafna tal-arti. Għalih tiddeċidi int x'inhu artistiku. Naturalment mhux kulħadd jaqbel ma dik id-definizzjoni għalkemm wieħed jista' jara li xi jasal għaliha. Imbagħad lejn tmiem l-ewwel parti huwa jagħmel distinzjoni ċara u netta bejn ix-xjenza u reliġjon fuq naħa u l-arti fuq in-naħa l-oħra. Fit-tieni parti dwar xi titratta? Fit-tieni parti tal-ktieb John Carey tratta l-letteratura u jqis il-letteratura bħala l-ogħla forma ta' arti għal raġuni illi minħabba li titratta bil-kliem hija l-unika forma li kapaċi tagħmel kritika serja tas-soċjetà u anki kritika tagħha infisha. Naturalment hu jażel ħafna siltiet mill-letteratura biex juri li l-letteratura għandha ħafna tifsiriet, ma tistax ittija interpretazzjoni waħda, jiddiskuti ħafna siltiet minn drammi magħrufa ta' Shakespeare għaliex titratta fil-metafora. Il-metafora hija simbolu, jiġifieri sinjal li għandu ħafna tifsiriet, u allura ma tistax tagħti interpretazzjoni waħda tagħha u għalih dan għed mill-vantaġġi, għed mill-affarijiet iż-żbieħ tal-letteratura li qatt ma tista' tgħid isma' jiena fimta dil-istorja, dil-poezija, dad-dramm u nieqaf hemm. Tista' dejjem tibqa' tesplora u tfittex u ssib tifsiriet ġodda. Allura x'valur jagħti lill-arti John Carey f'dan il-ktieb? John Carey jagħti valur importanti ħafna lill-arti fil-komunità. Difatti u jqis li inti tista' tuża l-arti fl-isptarijiet, pereżempju, bħala forma ta' terapija, tista' tuża l-arti fil-ħabsijiet bħala forma ta' riabilitazzjoni u anki fl-iskejjel biex tistimola l-immaġinazzjoni ta' tfal. Hemmhekk allura l-arti issir ħaġa li fiha l-bniedem jipparteċipa b'mod attiv u mhux biss bħala spettatur. Grazzi ħafna, interessanti ħafna. Grazzi tal-li ġibtu miegħek dan il-ktieb, grazzi lilkom tal-li segwejtuna, aħna nistennukom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw mqar nitfa' kuljum.